jekk inti wieħed jew waħda minn ħafna Maltin illi l-obeżità jew inkella l-wejt żejjed qed jaffettwak u forsi anke jkidek sew, ħan tolbok tara dal-video kollu, ħan nipprova immiss l-iktar punti importanti tajjeb. Mhux se jkun video qasir u laqqas twil, però nixtieqek issegwih sal-aħħar u li anke tgħallem dan il-video lill-uliedek jew il-min għadu żgħir. U għalfej qed ngħidlek, għax l-obeżità mhijiex xi ħaġa li bħal tazza falen u xrobta u qatletni mill-ewwel, l-obeżità takkumula biż-żmien. Biż-żmien il-bniedem kif forsi taf inti dwarek innifsek jew forsi dwar ħadd ieħor jibda jmur lura l-ewwel nibdew pereżempju diffiċli biex niċċaqlaq, nibda naqta' nifsi, nibda nbagħti biex naqfel lazz. Imbagħad l-affarijiet jeskalaw, pressjoni, diabete, mar tal-qalb u l-affarijiet jistgħu jkomplu jsejrin anke sa ma jsiru fatali kif taf inti fil-fatt madwar 900 fis-sena biss imutu bi problemi tal-qalb f'Malta biss. Tajjeb, però da mhux se jkun video negattiv, da ħajkun video ta' ħa naraw x'ħa nagħmlu biex l-affarijiet ir-rota ndawruha. U waħda mit-teoriji li żgur li ġieli smajt inti illi kienu jgħidulna illi kemm importanti li tiekol kull sa tgħid. Iktar ma jgħaddi żmien, iktar qed insibu li dan għal maġġoranza l-kbira jista' jkun li jagħmel iktar ħsara milli ġiet u ħa nispjega għalfej. Sabu illi bażikament meta aħna niklu ta' spiss inżommu l-insulina ogħla milli jkun hemm bżonn u l-insulina hija waħda mill-akbar kaġunijiet illi twassal għall-obeżità. L-insulina u l-kortiżol li huwa relatat mal-istress u ma' żewġ affarijiet illi aħna nistgħu b'xi mod jew ieħor ninfluwenzaw u nikkontrollaw allura bekk l-obeżità tista' tkun aktar f'idejna milli f'idej fatturi oħrajn. Tajjeb. U għalfej qed ngħidilkom hekk, number one, tagħtux tort lil min kien jgħidilkom hekk, għax huma hekk kienu talmu. Tajjeb, il-vantaġġ li dak li jkun jibqa' ifittex riċerka ġdida hija din l-affarijiet jevolvu. Ġifieri qabel kienu jemnu illi qabel pereżempju id-dinja kienet kwadra. Illum nafu li d-dinja kienet tonda, minn dejjem kienet tonda, m'hemmx riskju illi tasal f'xi tarfu taqal isfel u jiklok id-dragu. Naqblu? L-istess ħaġa din. U tal-im ieħor sfortunatament illi kien imbottat u nneffaħ ħafna minn daw il-kumpaniji l-kbar tal-ikel kien illi rridu nieħdu l-breakfast bil-fors. U sfortunatament ma waqfux hemm, il-breakfast li huma kienu dejjem jippuxjawna għadhom sal-lum u speċjalment jittargetjaw it-tfal jaħassra sfortunatament huma breakfast ċereali mimlija t-sokkor. M'għandix għalfejn semmi ismijiet, jiġukom naħseb stampi ta' ċereali il ħlif t-sokkor ma fihomx. U mhux talli daw ma jgħinux li t-tfal jikkonċentraw, talli daw iżidu kemm il-bniedem, kemm it-tifel ikun hyper, ta' kemm ikun restless, ecc. U għar minn hekk kien idwa kif inhi it-sokkor huwa droga. Illi inti meta speċjalment bdejt jieħdu fil-għodu, it-tendenza hi illi ħadibqa' b'dik il-lebliba illi tkompliħ matul il-ġurnata. U t-sokkor mhux dak li nżidu mal-kafe bista, imma li jkun hemm fiċ-ċereali, f'xi donut, xi orange, xi fruit juice, pereżempju, jiġifieri mhux bil-forsi kun sakkor li inti taraħ fil-kuċċarina tiegħek jista' jinħeba b'diversi modi. Insemmu l-ħmira, insemmu pereżempju l-birra. Daw l-affarijiet super proċessati għal din il-lista tal-aktar affarijiet illi huma għoljin f'dak li jgħidulu glycemic index. Fittixa din il-kelma glycemic, x'in jispiċċa l-video anke niktibilek hawn isfel ta' GLYCEMIC index, INDEX. Iktar huwa qol l-ikel fil-glycemic index, aktar għandna noqogħdu l-bot minnu kemm jista' jkun. U ċuċata oħra sfortunatament hija hemm min jgħidlek illi tittikol kull sa tgħi jew kull kliet sigħat. Fir-realtà isibu li aħna meta nsumu, tajjeb issa jiena m'għandi l-ebda kull reliġjon, m'għandi kontra l-ebda kull reliġjon, rid ngħid skużawli, u għandi l-ebda aġenda reliġjuża laqqas. Però xi ħaġa li jaqblu fuqha r-reliġjonijiet hija s-sawm. Illi kważi kull reliġjon b'xi mod jew ieħor idaħħal is-sawm. Fejn jidħol il-fett loss tagħna, il-weight loss tagħna, il-kontroll tal-obeżità tagħna, is-sawm jew ħafna wkoll. U b'sawm mhux qed ngħid illi inti tagħmel ġurnata ma tikol xejn ta' bil-fors. Inti tista' tipprogramma b'dan il-mod li huwa l-aktar sistema nistgħu ngħidu popolari mal-maġġoranza tan-nies. Fil-fatt li msejħa intermittent fasting qiegħda iktar waqt irisitu popolarità u saret waħdek mhux l-aktar stil ta' ikel popolari. Fejn fih nagħmlu hekk?
Jekk jiena pereżempju lejla niqaf Nikol fit-tmieta fil-għaxija, l-għada, idealment, Nikol f'nofsinhar. Jiġifieri literalment jiena għamilt stop fil-għaxija ma qatx noqgħod innaqqar quddiem it-television għax nafu x'issa jiġri, quddiem it-television ma tantx nikkalkulaw jew nindunaw kemm qed niklu, tajjeb, u qasna qed nieħdu gost blikel normalment, għax qas inkunu nafu x'inhu għaddej. U l-għada ħan ikol f'nofsinhar għal daqstant jiena sempliċiment biss il-breakfast u l-ewwel ikla tiegħi ħajkun il-lunch. U hemm min jgħid li l-Marelli da x'inhu jgħid jiena minn dejjem qaluli illi l-breakfast l-aktar ikla importanti ta' fil-għodu. Assolutament mhux il-każ. Issa jekk inti wara li provajt jumejt li tal-fasting, tara li tkun storduti jew storduta. U ma rnexxilekx tissapporti bl-ebda mod hemmhekk ngħidlek orrajt tibdaħu xi ħaġa fil-għodu. Però jekk tista'. Speċjalment jekk għandek issju ta' obeżità. Jew trid li tipprevjeni l-obeżità, jekk jogħġbok, prova din is-sistema ta' fasting. Għax ħatajn billi inti jkun hemm daw il-ħinijiet illi fihom ma kilx, allura l-insulina qiegħda baxxa ħafna, fejn hemmhekk il-ġisem ħajjuża aktar x-xaħam tiegħek għall-enerġija flok ma jiġi programmat illi jużah iżommu tajjeb storjat bħala xaħam. Aparti minn hekk, il-famous exercise. Tajjeb, di importanti ħafna nispjegawha. L-exercise mhux qiegħed biss hawnhekk biex jaħraq il-kaloriji, għax as such il-kaloriji u din hija ħrafa oħra li nisimgħu. Mhijiex kwistjoni ta' kemm nikol kaloriji biss, però minn fejn ġejjin dawk il-kaloriji. Mela hemm teoriji pereżempju li jgħidulek l-importanti hi illi ma taqbis l-2000 kalorija. Issa jekk ġewx mill-burgers jew ġewx mill-ġelati ma tagħmilx differenza. Xejn affatt u tagħmel differenza tremenda għal mod kif tħossok, għal mod kif tidher u iva anka għal kif il-ġisem juża jew inkella jaħraq ix-xaħam. Immaġina ngħidlek jiena murant it-tali restorant ta' dak tal-junk food daw. Uħu burger bi ċips u tikol xejn iktar matul il-ġurnata. Kif tħossok? Qabel l-ewwel ġurnata dejtu iva, ma mattini jum, mattilet jum, il-ġisem ħajibda jurik jisma' ħiedi mhux ħajjeta, xi dwejja. U dak li kuqed jiġri minn ġewwa wkoll huwa differenti ħafna, ikkumpara dak ma pereżempju bniedem illi dawk l-2000 kalorija jġibhom minn ikel healthy. Mela pereżempju fil-platt ikollok bilanċ ta' laħam abjad jew laħam aħmar jew ħut jew għażla ta' proteini għal vegetarians minn hawn insellmilhom ukoll minn hawn. Dak f'kantuniera tal-platt, fil-kantuniera l-oħra għandek għażla ta' ħaxix li inti tippreferi. Jista' jkun ħaxix aħdar, ħaxix roża, ħaxix orange bħalma u l-blalena wara, ħaxix viola. Varja l-kuluri. Għax iktar m'hemm kuluri, iktar anke hemm ġid f'dak il-ħaxix li qed tiekol, tista' anke tieħdu smuti. Ara inti. Fil-kantuniera l-oħra, ikollna pereżempju xi ftit karbohidrati mit-tajbin insejħulhom, bħal ngħidu aħna xi ftit ross, xi ftit patata. Jew inkella pereżempju tajt ħan għamel ftit għeneb, jien naf peress li s-saj, forsi xi plater żgħir, xi karbohidrati minn daw it-tajbin kinwa. Affarijiet illi ma jispajkjawx b'mod qawwi din il-famuża insulina. U iva, importanti ħafna wkoll minn hawn insellem lil dawk kollha li jaħdmu anka lokalment fil-prodott Malti, fil-prodott Mediterranju, xi daqsxejn żejt taż-żebbuġa extra virgin jagħmel tajjeb ħafna, jew xi flexseed oil, jew xi żejt ieħor mit-tajbin, nistgħu anke nfittxuhom daw good fats, pereżempju l-ista sħiħa ta' good fats, għax iktar malikel huwa naturali, iktar huwa qrib in-normalità tiegħu, inqas ma ġi konċentrat, inqas ma ġi proċessat, aktar tajjeb għalik u aktar ħajjejnek għal kontra l-obeżità. Ma nistax ma nsemmix nerġa' il-best friend tiegħi l-exercise, illi bl-exercise u aħna nagħtu dejjem parir illi jkun exercise li nistgħu nżommu b'mod sostenibbli, jiġifieri jiena m'iniex favur illi bniedem pereżempju jagħmel xi sigħu nofs exercise dement illi mhuwiex dedikat għal xi sport, mhuwiex xi footballer li jitrenja xi basketball player, però għalina illi għandna xogħol regolari, illi għandna l-familja, illi għandna affarijiet oħra x'nagħmlu. Jekk kan taħlu sempliċement nofsija ta' exercise. Imqar tliet darbiet fil-ġimgħa. Fejn għall-bidu jien nirrakkomanda li tkun ġurnata iva, ġurnata lew ħanejdlek għalfej. Anka minħabba l-insulina. L-insulina meta naħna nagħmlu l-exercise. X'aħam tiegħek għall-enerġija flok ma jiġi programmat illi jużah iżommu tajjeb storjat bħala x'aħam.
Aparti minn hekk, il-famous exercise. Tajjeb, di importanti ħafna nispjegawha. L-exercise mhux qiegħed biss hawnhekk biex jaħraq il-kaloriji, għax as such il-kaloriji u din hija ħrafa oħra li nisimgħu. Mhix kwistjoni ta' kemm nikol kaloriji biss, però minn fejn ġejjin dawk il-kaloriji. Mela hemm teoriji pereżempju li jgħidulek l-importanti hi illi ma taqbis l-2000 kalorija. Issa jekk ġewx mill-burgers jew ġewx mill-ġelati ma tagħmilx differenza. Xejn affatt u tagħmel differenza tremenda għal mod kif tħossok, għal mod kif tidher u iva anka għal kif il-ġisem juża jew inkella jaħraq ix-xaħam. Immaġina ngħidlek jiena murant it-tali restorant ta' dak tal-junk food daw, uħu burger bi ċips u tikol xejn iktar matul il-ġurnata. Kif tħossok? Qabel l-ewwel ġurnata dejtu iva, ma mattini jum, mat-tielet jum, il-ġisem ħajibda jurik jisma' ħiedi mhux ħajjata, xi dwejja. U dak li kuqed jiġri minn ġewwa wkoll huwa differenti ħafna, ikkumpara dak ma pereżempju bniedem illi dawk l-2000 kalorija jġibhom minn ikel healthy. Mela pereżempju fil-platt ikollok bilanċ ta' laħam abjad jew laħam aħmar jew ħut jew għażla ta' proteini għal vegetarians minn hawn insellmilhom ukoll minn hawn. Dak f'kantuniera tal-platt, fil-kantuniera l-oħra għandek għażla ta' ħaxix li inti tippreferi. Jista' jkun ħaxix aħdar, ħaxix roża, ħaxix orange bħalma u l-blalena wara, ħaxix viola. Varja l-kuluri. Għax iktar m'hemm kuluri, iktar anke hemm ġid f'dak il-ħaxix li qed tiekol, tista' anke tieħdu smuti, ara inti. Fil-kantuniera l-oħra, ikolna pereżempju xi ftit karbohidrati mit-tajbin insejħulhom, bħal ngħidu aħna xi ftit ross, xi ftit patata. Jew inkella pereżempju tajt ħa nagħmel ftit għeneb, jien naf peress li ssaj forsi xi plater żgħir. Xi karbohidrati minn daw it-tajbin kinwa affarijiet illi ma jispajkjawx b'mod qawwi din il-famuża insulina. U iva, importanti ħafna wkoll minn hawn insellem lil dawk kollha li jaħdmu anke lokalment fil-prodott Malti, fil-prodott Mediterranju, xi daqsxejn żejt taż-żebbuġa extra virgin jagħmel tajjeb ħafna, jew xi flaxseed oil, jew xi żejt ieħor mit-tajbin, nistgħu anke nfittxuhom daw good fats, pereżempju l-ista sħiħa ta' good fats, għax iktar malikel huwa naturali, iktar huwa qrib in-normalità tiegħu, inqas ma ġie konċentrat, inqas ma ġie proċessat, aktar tajjeb għalik u aktar ħajjejnek għal kontra l-obeżità. Ma nistax ma nsemmix nerġa' il-best friend tiegħi l-exercise, illi bl-exercise u aħna nagħtu dejjem parir illi jkun exercise li nistgħu nżommuh b'mod sostenibbli, jiġifieri jiena m'iniex favur illi bniedem pereżempju jagħmel xi sigħa nofs exercise dement illi mhuwiex dedikat għal xi sport, mhuwiex xi footballer li jitrenja xi basketball player, però għalina illi għandna xogħol regolari, illi għandna l-familja, illi għandna affarijiet oħra x'nagħmlu. Jekk kan taħlu sempliċement nofsija ta' exercise. Imqar tliet darbiet fil-ġimgħa. Fejn għall-bidu jinnirrakkomanda li tkun ġurnata iva, ġurnata lew, ħanejdlek għalfej. Anka minħabba l-insulina. L-insulina meta naħna nagħmlu l-exercise